xemxliet il-ġmien ta' wiċċek jinti s-sebbaħ il-ħolqien jiselmulek l-art u s-sema u l-ħin oru l-oħlarsi Mulejja nisikaj għalixin tal-ħajja fik is-seta fik il-ħmira intfawwara ta' fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Eżis u tinġbarna hawnhekk għall-Ewkaristija f'dan il-jum xi grazzja kbira qed jagħtina l-Mulej. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija li fija sejrin nitolbu wkoll għal Marija u ġew tanti jinsabu hawnhekk magħna lillum jalqu 32 sena miż-żewġin nitolbu għalihom biex il-Mulej jiberikhom u nitolbu wkoll għal miż-żewġin kollha. Ejjew fiskiet nitolbu maħfar lil mulqijartijietna biex nitħejjew għal din l-Ewkaristija. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midna imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall rwieħ ta' ħutna Rosaria u Giuseppe Cordina. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int fawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoq ilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix li jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib ta' Ġoel, ilbsu ixkejjer assisin u wolfqu, ixru għaddejja tal-artar, ejja worqdu bl-ixkejjer fuqkom għaddejja ta' Alla tiegħi, għax miżmuma mid-dar ta' Alla ta'kom l-offerta tal-ikel u tax-xorb. Ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, morru iġbru x-xjuħ u n-nies kollha tal-pajjiż fid-dar tal-Mulej Alla ta'kom. Għajtu lil-Mulej, x'jum dan, għax fil-qrib jum il-Mulej, jasal bħal riefnu minant Xadaj. Doqqu tromba f'Sijon, semmu l-aħbar minn fuq il-muntanja mqazza tiegħi. Ħajjitredu daw kollha li jamru fil-pajjiż għax jum il-Mulej wasal, għax hu fil-qrib, jum ta' dlam u ta' swid, jum ta' sħab u ta' ċpar maqud. Fuq il-muntanji jinfirex bħal sħaba sewda, poplu kotranu qawwi li bħalu ma kien hemm qatt fl-modi. Lanqas ma jkun hemm warajh sa żminijiet l-aktar imbeda. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Il-Mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Infaħrek Mulej b'qalbi kollha, inxandar ġobijietek kollha, nifraħu nitenna bik, nanni lill-ismek int Alla il-għoli.
Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem, waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħafru, fix-xibka li ħbew inqabad riġlejhom. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Imma il-mulej isaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika il-poplu bis-sewwa. Il-mulej jagħmel ħaq. Alleluja, alleluja, alleluja. Issa se jitkeċċa il-prinċep ta' din id-dinja u meta nintrefaq il-fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien, wara li Ġesu keċċa xitan, xi wħud qalulu bis-saħħa ta' Belzebul, il-prinċep tax-xjaten, qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh riedu minn għandu sinjal mis-sema. Iżda ntebaħ x'kienet il-fehma tagħhom u qalilhom kull saltna maqsuma fiha nfisha issir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll u kontra tiegħu nnifsu, kif se żomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belzebul inkeċċihom ix-xjaten. Imma jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belzebul u lietkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom? Għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi u armat tajjeb jassess il-palazz tiegħu, ħwejġu jkunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Meta l-ispiritu mniġġes joħroġ minn bniedem huwa jmur jiġġerra u jfittex il-mistrieħ fart nixfa u billu ma jsibu mkien jgħid mela nerġa' lura lejn dari minn ħrixt u x'ħan jiġi isiba miknusa u kollox f'postu. Imbagħad imur iġib 7 spiriti oħra għar minnu u jidħlu joqogħdu hemm ġew u fl-aħħar dak il-bniedem isib ruħu f'qagħda għar minn tal-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Noqogħdu bil-qiegħda jogħġobkom ħsieb qasir. Forsi jekk il-Vanġelu tal-lum ikexkixna xi ftit u x'hekk Ġesu jitkellem fuq ix-xitan u fuq l-ispiriti ħżiena, però għandna nżommu ħaġa waħda f'moħħna. San Pawl jgħidilna ċarru tont, jekk Allu magħna, min jista' jkun kontra tagħna? Eżis ħuti min iżomm l-Alla u l-Ġesu f'qalbu, l-ebda spiritu, l-ebda l-xitan m'għandux seta' fuqu. X'inhi l-ikbar problema imma? Għaliex Ġesu qed jgħid dan? Qed jgħid dan minħabba dawk li fil-bidu rawh jagħmel il-mirakli, rawh jkeċċi x-xitan u jibqgħu websu rashom. Ma rridux jaċċettawh. U minħabba li ma rridux jaċċettawh jippruvaw isibu kull skuża. Dan bis-saħħa ta' Belzebul, il-prinċep tax-xjaten qed ikeċċihom ix-xjaten. Intu se jgħidilhom mela x-xitan dar kontra tiegħu nnifsu. Kif jista' jkun? Jekk ix-xitan dar kontra tiegħu nnifsu, is-saltna tiegħu mkissra.
Dan kollu eżis ħuti ifisser x'periklu kbir ħafna għal ħajja spiritwali tagħna hija r-ras jibsa, hija anke s-supervja. Tanti periklu kbir li qaddisa kbira ħafna daqt nagħmlu l-festa tagħha fil-15 ta' Ottubru, Santa Teresa t'Avila jew Santa Teresa ta' Ġesu, tafu x'kienet tgħidu? Kienet tgħid aħna fil-ħajja tagħna għandna żewġ battalji kbar. L-ewwel waħda il-battalja biex nirbħu d-dnubijiet. Però mbagħad tiġi t-tieni waħda li jar mill-ewwel waħda, il-battalja biex nirbħu s-supervja. Is-supervja ma jfissirx meta wieħed jirrabja ta'. Is-supervja tfisser meta wieħed jaħseb lu xi ħaġa. U allura jwebbes rasu quddiem u x'hekk anke l-verità. Ejjew nitolbu l-Mulej illum jeħlisna minn din il-marda tant kera li kull wieħed waħda minna żgur nkunu ttentati għalija. Tafu x'inhi l-ikbar problema tas-supervja ta' min ħalli dejn il-problema taħkmu, jiġifieri jsir jaħseb li aħjar minn ħaddieħor, li jsir jaħseb forsi hu qaddis iżjed jew li isbaħ, li huwa xu sinjur għandu l-power fuq l-oħrajn, eċċetera. Il-problema hi kbira ħafna għaliex. Għaliex is-supervja u l-imħabba ma jistgħu qatt jagħmlu flimkien. Jekk jien naħseb li jien aħjar minnek, ma nistax inħobbok. M'hemmx triq tan-nofs. U ċ-ċentru tal-fidi tagħni hija l-imħabba. Alla la jridna nħossuna aħjar minn ħaddieħor waqqas sarta. Aħna aħwa ta' xulxejn. Jien m'iniex aħjar minnek għax jiet hawnhekk. Waqqas il min taħjar minni. Aħna aħwa. Il-Mulej jridna nħobbu lil xulxejn ta' aħwa. Ejjew nitolbu ilu bil-qalb hekk din hija naħseb waħda mill-iżjed jekk mhux tiktar ħaġa importanti għalina anke fis-soċjetà tagħna eżis ħuti ta' jekk irridu ngħixu kuntenti. Allura aħna jiena u int iridu nibdew nsiru messaġġiera ta' dan il-messaġġ ta' paċi li wassilna Ġesu, dan il-messaġġ li kbar għadu tiegħu hija s-supervja. Nitolbu l-Mulej jeħlisna minnha, nitolbu l-Mulej jenna ħankunu attenti li ma naqgħux fiha, nitolbu l-Mulej ħalli bħajjitna l-ewwel qabel kollox inwasslu dan il-messaġġ ta' salvazzjoni. Kjoġobkom bil-wieqfa. Bil-kliem u bl-emejl il-Mulej Ġesu ħabbar il-miġja tas-saltna talla, saltna ta' ġustizzja mħabba u sliem. Nitolbu ngħidu Mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Saħħaħ Mulej il-fidi tal-Knisja fil-misteru tal-inkarnazzjoni sabiex tibqa' dejjem miftuħa l-valuri tas-sema u preżenti għar-realtà ta' din l-art. Nitolbu Mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Mulej dawwa lill-mexxejja tal-popli biex jilmħu l-preżenza tiegħek fil-ġrajiet li jsawru l-istorja tal-umanità. Nitolbu Mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Eħles Mulej lil dawk kollha li jinsabu mjassra minn kull xorta tarbejt mal-ħażen. Nitolbu Mulej ġeddet ir-rabta tiegħek, ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Permezz ta' din l-Ewkaristija għati lilna l-koll Mulej il-qawwa li neħtieġu fit-taqbida tagħna kontra d-dinja. Nitolbu Mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Nitolbu issa għal ħutna Marija u ġew tantej li qed jiċċelebraw magħna llum 32 sena ta' żwieġ. Nitolbu għal miż-żewġin kollha. U nitolbu l-Mulej biex hekk anke żgħażagħ tagħna jifhmu li l-ħajja miż-żewġa skont il-qalb tagħha hija possibbli. Mhijiex faċli, ma bi grazzja tagħha hija possibbli. Hekk li wieħed ikollu familja hija grazzja tant sabiħa u hekk. Nitolbu għall-familji u għall-miż-żewġin kollha llum. Nitolbu Mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Nitolbu wkoll iżisħuti biex il-Mulej jagħtina x-xita li għadna tant ixtieq ngħidulu grazzi ħafna għax-xita li tagħna, nirringrazzjah bil-qalb. Nitolbu wkoll il-Mulej jaħlisna mill-pandemija. Nitolbu għal dawk l-anzjani morda, persuni b'diżabilità, ħutna kollha li huma maqudin magħna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, ma speċjali dawk li bħalissa li żjed għandhom bżonn
tat-talb tagħna. Imdawli mill-kelma Alla li smajna, ejjew fiskiet issa l-kol kemm aħna lil Mulej noffrulu t-talba personali tagħna. U Alla li f'Abraham għażiltna biex ngħixu għalejk skont il-fidi u fi Kristu ħlisna mill-jasar tal-liġi. Żommna dejjem fidili għal patt tiegħek u tħallina qatt nintrebħu mill-qawwa tal-ħażen bl-istess Kristu Siedna. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u imbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, qum li uniedma quddiemek u għamil jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-għemejl ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'farħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu
u qal, ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u mit-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazza, Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna n-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, niżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
id-dem ta' Kristu, iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Fittex il-qalum il-Kristu. Jiena nkun għaddejjum li ta' kull bniedem bis-sin wassal. Nejdu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Atina Alla li tista' kollox, li s-sagrament li biħt qarbinna jkun l-ikel u x-xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.
Madonna tapinu, tana l-Maltin, għaw f'darek ġejnaħna, għax inti tilqana. Madonna tapinu, qudiemek ħerqana, ġejnaħna nitolbu, biex tfittax tismana, biex tfittax